L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom ribtijaj u dawk li huma l-bot li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Ħafna minnhom eluf ta' kilometri, eluf ta' kilometri, mhux ċajta. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu is-Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għamil l-imwiet li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw din-l-Ewkaristija, inġeddu fuq dal-artal dak li għamil Ġesu fl-aħħar ikla u komplieħ fuq il-Kalvarju. U għalhekk nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet għal min tixtiequ toffru dan is-sakrifiċċju. Min naħa tiegħi se noffri l-qudisa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magru. Qegħdin fil-ġimgħa ngħidula l-ottava l-ewwel ġimgħa ta' Novembru, ix-xahar iddedikat lill-erwieħ. U għalhekk inqiegħed bil-vjola se nagħmlu qudisa għall-mejtejn. Għax l-ewwel ġimgħa speċjali l-Knisja toffri indulġenzi għajnuniet speċjali biex nofruhom għall-erwieħ li qegħdin jissaffew, li qegħdin fil-purgatorju. Ħuti, ejjew narfu n-noqqasijiet minn tagħna biex inkunu denji niċċelebrawhom. Inti t-triq li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla fil-ħnina tiegħek int tagħti l-mistrieħ lill-fidili tiegħek mejtin. Aħfer minn dnubithom il-qaddejja tiegħek li qegħdin jissaffew fil-purgatorju u lil kull min qiegħed jistrieħ fi Kristu, ħollhom minn kull ħtija u seħħibhom fil-qawmien ma' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dawk li deħlin issa jekk jogħġobkom hawnhekk hawn ħafna vojt quddiem fil-bankijiet, ibqgħu deħlin please. Ibqgħu deħlin. Tinkwetawx. Stenna ftit, ħajjidħlu. Hekk, bravi. Sibu post. Idħlu. Ibqgħu deħlin please, quddiem hawn il-vojt, hawn il-wisa fil-bankijiet, ibqgħu deħlin, bravu. Alla jbierek int lejna. Mawx għalikom. Ibda. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u li ma'u kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx denni lill-proxmu, mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Il-kelma tal-mulej.
Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Ħini il-bniedem li jibża minn mulej, li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Dawl fid-dlam ifeċ għat-tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu, rasu merfuwa bil-ġieħ. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Jekk tkunu imkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjin intom fuq komandkom l-Ispirtu ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kottra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu u dar lejhom u qalilhom: min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobodx il-missieru, l-ommu, l-martu, l-uliedu, il-ħutu subenu bniet u saħħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax min minkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar, għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jwaqqwa ċajt u jgħid: dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila ikompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax b'10,000 raġel iħabbata ma' min ġej għalih b'20,000 ruħ. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bogħod ikollu jibgħatlu ambaxxata biex jitolbu il-ftehim għall-paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Ma l-ewwel kif se ngħid bil-Malti, ma l-ewwel x'in l-ewwel tisma' l-ewwel darba mhux semmiet, x'in tisma' l-ewwel darba dan il-qari San Pawl u l-Evanġelu donnhom jidhru kontra xulxejn. Donnhom qegħdin f'taqbida. Għax wieħed jgħid jitkellem mill-imħabba u Ġesu juża l-kelma qiebsa jobgħod. Dawn it-tnejn ma joqgħodux flimkien, ma joqgħodux. Ħanaraw daqsxejn, ħanaraw. San Pawl qiegħed jikteb, għadna naqraw dejjem lir-Rumani ittra. Għadna fil-kapitlu 13. Issa qabel din l-ittra Pawlu kiteb fost l-oħrajn, kiteb fl-ittra l-Korintin, kapitlu 13, meta qajjem dak l-innu tant sabbieħ fuq l-imħabba. Ħafna drabi fit-teġijiet din il-lezzjoni tal-imħabba jażlu għattin qari. L-imħabba tissapporti, l-imħabba ma tafx tgħid, l-imħabba tridlek il-ġejt.
kollox jispiċċa l-fidi u t-tama u jibqa' biss l-imħabba. U hawnhekk San Pawl jerġa' jirrepetija l-kelma mħabba jew tħobb. Difatti fit-tliet versi, illum 3 versi qrajna, il-vers 8, 9 u 10, 3 versi. Il-kelma mħabba jew tħobb qiegħda miktuba 5 darbiet. 5 darbiet. Ġesu wkoll tkellem minn dan is-suġġett mħabba, ma xi tkun dejn. Meta darba maran Ġesu bil-lejl raġel bravu kien jismu Nikodemu u mar bil-lejl għand Ġesu għax kien jibża minn sħabu bil-lut. Dan San Ġwan kapitlu 3 vers 15. Ġesu jgħidlu sentenza l-Nikodemu jgħidlu Alla hekk ħabb id-dinja li bat il-liben tiegħu il-waħdini. Ħanarġa' ngħidilkom. Alla daqshekk ħabb id-dinja, hemm dik il-kelma tant ħabb id-dinja li ma setax iħobba iktar, ma setax daqskemm meta bat il-liben tiegħu il-waħdini lili. Ġesu qed jgħid il-Nikodemu, meta jien ġejt tarbija fostkom, dal-waqt nibdew npeċbtu il-miliet, tarbija fostkom, Alla ma setax iħobb aktar id-dinja, daqskemm meta jien Alla bat lili. Dan diskors qed jgħid Ġesu il-Nikodemu fuq l-imħabba. Alla hekk ħabb id-dinja, ma setax iħobb iktar. U San Ġwan l-Evanġelista fl-ewwel ittra għandu definition minu Alla. Alla, 3 kelmiet. Alla u imħabba, Deus caritas est. U din il-frażi jgħidu, minn għalija Sant Agustin jgħid li kieku, issa ma kemm gustuż din is-sentenza. Il-Bibbja, l-kodba kollha tal-Bibbja jinħarqu l-Antik Testament u l-Ġdejt. U jibqana din il-frażi Alla huwa mħabba għandna biżżejjed biex nimxu, biex nitalmu, biex inħobbuh. Alla huwa mħabba. Mela San Pawl qed jgħidilna ħobbu, irrispettaw, ġibu għajnuna lil xulxejn. Mbagħad jgħid għax veru toqtol u tisraq u tkun rejb. Ir-reba nhar is-sibt, ħajdilkom nhar is-sibt sejjer lejn il-Knisja 5:30, 5:30. Għaxin kuljum imur ngħid ir-Rożarju, kuljum. Sejjer il-Knisja u nara ħaddiem minn dawn il-msika nsuwek bil-bicycle kollu trab minn fuq s'isfel. Ejju imma l-ħadd sejdu hemm bżonn ħaddmu sa dak il-ħejn reba. Ejju hemm bżonn tħaddmu daqshekk dal-poplu proxmu, dan mhux proxmu bħalek. Kieku tħobb ma tasalx sem. Din ir-reba kollha mur iċ-ċimiterju u tkun taf sa fejn twaslek ir-reba. Ma allura San Pawl qed jgħidilna toqtol, tisraq, tkun rejb, eċetera. Kieku tħobb dan ma tagħmilhomx. Adulterju, kieku tħobb ma tagħmilhomx. L-imħabba. Issa kontra. Ġesu jgħidilna biex tkun dixxiplu tiegħi, mela tkun dixxiplu ta' Ġesu ifisser biex tħobb il-Ġesu, biex tħobb il-Ġesu, meta xi ħadd ifixklek trid tgħidlu bil-mod daqshekk. Hekk tfisser tobgħod għax xi drabi ħutu l-eżiż l-istess familjari tagħna ifixkluna milli nħobbu verament
il-Ġesu u dak għalfejn ħatan u pattijilu ħallejtu b'xejn bil-mod. Jaqblu mena ma jaqblux kif jgħallimna San Pawl u x'inhu jgħallimna Ġesu biex tħobb li jgħid Ġesu biex timxi wara t-tagħlim tiegħi ħafna drabi miegħek innifsek li tkun jibes, miegħek innifsek. Titrażżan għajnejk, idejk, il-sinek, trid titrażżan biex timxi wara Ġesu. Ejjew nitolbuh il-Ġesu biex minn qalbna kif jgħallimna San Pawl l-imħabba jekk tħobb verament ma tagħmilx deni il-proxmu. Il-kelma proxmu tafu minn fejn ġejja? Mhix kelma Maltija, proximus, dak li hemm qrib tiegħek il-proxmu dak. Allura dak li hu qrib tiegħek il-proxmu ma tagħmillux deni għax il-imħabba fil-imħabba hemm il-milja il-climax tal-kmandamenti kollha tal-liġi. Inqumu bil-wifqa lil dak li jista' kollox nuru bil-fiduċja il-ħtiġijiet tagħna, konvinti li hu jismana għall-Knisja sabiex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu fqir u għomli nitolbu. Għall-pajjiżi onja tal-punent sabiex ikunu ġenerużi u joffru persuni u mezzi lil pajjiżi aktar foqra nitolbu. Għal dawk li qegħdin ibatu fil-ħabs, fl-isptar u fid-djar sabiex isibu qlub tajba u jgħinuhom u ifarġuhom nitolbu. Għall-erwieħ li qegħdin jissaffew sabiex tnaqsilhom il-pena ta' żmien u jiġu igawduk u jadurawk għal dejjem nitolbu. Qawwi mulej il-poplu qaddis tiegħek bil-fidi ta' Abram, il-qawwa ta' Mosè u l-erf ta' Salamun bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa bis-sliem mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek. Għal mistrieħ tal-qadija tiegħek ħutna l-mejtejn biex b'din il-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna ikollhom ix-xorti jingħaqdu għal dejjem miegħek fis-sema bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna il-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax għad li aħna jistħoqilna l-mewt, int fit-tiba u bil-grazzja tiegħek oġbok tifdina bir-rebħa ta' Kristu. U wara li jimmutu minħabba dnub mill-ġdid issejħilna għal ħajja ta' dejjem. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennulek Qaddis. Mulej Alla. Osanna. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħek u Alla Ekk ukoll wara li laħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erbieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum. Aħfrinna bħalma naf. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw
ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna. Jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tal-fidwa tagħna fil-ħnina tiegħek u t-tieba għamel li din it-tqarbina jimqazza tkun ta' ħarsien għalina li għadna fuq l-art u ta' maħfra għal dejjem għal mejtin tagħna kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarsta fuqna. Nixtieq nafżakom li s-santwarju għadu kemm ħareġ dan il-kalendarju li fih hemm il-programm liturġiku ta' matul is-sena l-attivitajiet li jsiru hawn ġew qegħdin barra l-ritratti sbieħ li hawn ta' dak l-ex voto li hemm imdendlejn fis-sakristija. Min jixtieq wieħed jista' jidħol ġewwa fejn il-bookshop jitlobhom wieħed u jagħtuh wieħed b'xejn. Morru fil-paċi ta' Kristu. Artu se ma ifaħru ta' Reġina bl-akbar ferħitne l-imħabba li jindbija li tjeblo l-eqdesom.